Minn aktar minn 7,000 persuna f'amministrazzjoni preċedenti għal kważi 3,000 illum. Dan huwa n-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol li għal xahar wara ieħor baqa' jara tnaqqis. F'Lulju li għadda l-persuni jirreġistraw għax-xogħol niżlu għal 3,360. Dan meta mqabbel mal-5,062 f'Lulju tas-sena l-oħra. Xahar fejn diġà kien hemm tnaqqis sostanzjali meta mqabbel ma' Lulju 2014. B'hekk bejn Lulju tas-sena l-oħra u ta' din is-sena b'kollox kien hemm tnaqqis ta' 1,702 persuni fuq il-kotba ta' dawk mingħajr impjieg għand Jobs Plus. Biex wara li ntlaħqet il-mira li l-qatt jinżel taħt l-4,000, issa qed joqrob lejn it-3,000. Rekord tal-iktar qatt baxx f'kull żmien f'perjodu fejn Malta hija wkoll il-pajjiż bl-inqas qatt fl-Unjoni Ewropea kollha. It-tnaqqis kien mifrux irrispettivament minn kemm wieħed kien ilu jirreġistra, għalkemm l-ikbar differenza kienet fuq dawk li kienu ilhom fuq ir-reġistru għal aktar minn sena. Naqsu wkoll il-persuni b'diżabilità jirreġistraw.